Wasal f'pajjiżna bastiment ultra lussus il-Four Seasons Yacht One, kif qed item l-ewwel vjaġġ tiegħu bi żjara inawgurali fil-Port il-Kbir. Dan il-jott se jiskatta bit-tieni vjaġġ tiegħu b'passiġġieri ġodda jitilgħu mill-Belt Valletta bil-prezzijiet li jibdew minn madwar 20,900 euro. Dan se jsaħħaħ l-irwol ta' pajjiżna bħala ċentru ewlieni fir-rotta tat-turiżmu lussus fil-Mediterran, kif ukoll fis-suq tal-Flying Cruise. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Burge flimkien mal-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet, kif ukoll iċ-Chairman u l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Charles Mangione u Carlo Micallef talgħu fuq il-jott taċ-ċerimonja tal-iskambju tal-plakek ta' tifkira tal-ewwel żjara. Iddiżinjat bħala lukanda ta' 5 stilel fuq il-baħar, dan il-jott li tajjar bandiera Maltija joffri 95 kabina b'terazzin privat b'veduta tal-baħar li fihom jilqgħu 180 passiġġier b'180 membru tal-ekwipaġġ. Id-Deputat Prim Ministru Ian Burge spjega lil wasla tal-Four Seasons Yacht One issaħħaħ l-implementazzjoni tal-istrateġija ta' Malta għal din l-industrija billi tagħti priorità lis-sostenibilità u lil-valur miżjud. U dan huwa wkoll allinjat mal-politika tal-Gvern f'dak li għandu x'jaqsam turiżmu ta' kwalità iżjed milli kwantità. Huma dawn it-tip ta' wasliet irridu naħdmu sabiex ikollna iżjed minnhom u ovvjament wieħed anke jittama illi l-esperjenza li turist ikun qatta fil-ftit sigħat li jkollu pajjiżna iħares il-qudiem biex jerġa' iżuru. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet qal li dan il-bastiment jifforma parti mir-Reġistru tal-Vapuri ta' Malta u jkompli jsaħħaħ il-pożizzjoni ewlenija tal-pajjiż fis-settur globali tas-super yachts. Apparti il-valur turistiku li jġibu super yachts bħal dawn, aħna ovvjament dejjem nuru l-gburija tagħna għal fatt illi jott bħal dan huwa reġistrat taħt il-bandiera Maltija. Meta tismawna ngħidu aħna l-aqwa fid-dinja, aħna l-aqwa f'Ewropa, kull ma rridu nħarsu lejn dawn it-tip ta' jottijiet li jitlu Malta li jtajru l-bandiera Maltija bil-gburija biex nuru kemm għandna settur marittimu li huwa b'saħħtu.